Inselmilkom u nistedinkom għal 133 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Kemm hija xi ħaġa taqsim il-qalb li anki sal-ġurnata tal-lum u anki f'pajjiżna sfortunatament jimbtu gruppi ta' nsara illi jixħdu il-ġmiel u r-realtà tas-sagrament tal-Ewkaristija. Meta aħna nafu li huwa Ġesu innifsu illi mhux biss waqqaf l-Ewkaristija, imma ried li l-Ewkaristija tkun l-ikel ħaj li sostnina matul il-pellegrinaġġ tagħna f'din il-ħajja. Fil-festa ta' Korpus ta' nhar il-Ħadd li ġej, il-Knisja terġa' tfakkarna fil-ġmiel ta' dan id-don, fit-teżor li għandna bħala Knisja. Il-Vanġelu li sejrin nisimgħu huwa diskors l-aħħar kelmiet ta' diskors twil li Ġesu jagħmel fuq il-ħobs tal-ħajja fuq l-Ewkaristija fis-sitt kapitlu tal-Vanġelu skont San Ġwan. Kemm kien diffiċli għall-Lut li kienu qed jisimgħu u anki għad-dixxipli tiegħu illi jilqgħu dik il-kelma ħajja ta' Ġesu tantu hekk illi l-Evanġelista jgħid testwalment fuq hekk il-Lut ma qablux bejniethom u bdew jgħidu kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh. Ġesu jerġa' jinsisti illi bis-saħħa tas-sagrifiċċju tal-Kalvarju l-għotja sħiħa tiegħu ta' ġismu u demmu għalina l-bnedmin kellu jitwettaq is-sagrament tal-ħobs u l-inbit li jsiru il-ġisem veru tiegħu u d-demm veru tiegħu. Jekk ma tiklux, jgħid Ġesu b'mod solenni, il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu. U attenti hawnhekk Ġesu mhux qed jitkellem b'mod simboliku, ma b'mod reali ħafna ħafna. Ma jkollkomx il-ħajja fikom u jżid min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu issa il-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Ġesu jistqar illi ġismu huwa ikel tas-sew u demmu u xorb tas-sew. U jwedna li min jiekol ġismu u jixrob demmu u jibqa' fina u aħna nibqgħu fih. Xi ġmiel ta' twemmin illi għandna illi forsi xi kultant niskartawh u nwarbuh. Għandna teżor, għandna għajnuna illi tagħtina l-ħajja fiċ-ċirkustanzi mhux dejjem sbieħ ta' ħajjitna. Għandna għajnuna illi tagħtina l-ħajja f'kull ġrajja ta' ħajjitna. Min jiekol lili u wkoll jgħix bija. Jalla nkomplu niskopru il-ġmiel tal-Ewkaristija u ngħixu bis-saħħa ta' ġismu u ta' demmu li jagħtuna l-ħajja issa u fl-eternità. Nsellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.